Huma 100 l-każijiet attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna wara li bejn l-Erbgħa u l-Ħamis kienu reġistrati żewġ każijiet ġodda u 22 persuna kienu ddikjarati mfejqa mill-virus. Għal 13 jum konsekuttiv pajjiżna fortunatament ma kellux vittmi ġodda tal-pandemija biex il-vittmi baqgħu 417. Il-proċess ta' tilqim din il-ġimgħa ġie estiż biex jinkludi lill-adulti kollha u sal-lum huma 158,489 il-persuni li ħadu d-doża sħiħa tat-tilqima, b'total ta' 445,830 tilqima jingħataw f'Malta u Għawdex sa mill-bidu tal-proċess. Dawn iċ-ċifri ifissru li sa issa madwar 36% tal-popolazzjoni Maltija hija mlaqma b'mod sħiħ. Intant li minn xtutna jibqa' l-varjant Indjan dak li qed iħasseb l-aktar il-pajjiżi fosthom ir-Renju Unit li ta' kuljum qed jara żieda sostanzjali ta' infezzjonijiet ta' dan it-tip fejn sal-Erbgħa kienu reġistrati 3,000 każ tal-varjant tal-Indja. L-awtoritajiet tas-saħħa Ingliżi qed iżidu l-isforzi tagħhom biex ikun ikkontrollat it-tixrid ta' din il-varjant aggressiv billi qed ikomplu jħaffu aktar il-proċess tat-tilqim u anki iżidu lit-testjar. Intant iż-Zimbabwe u Ċipru huma fost l-aħħar pajjiżi li rreġistraw każijiet tal-varjant Indjan, bl-awtoritajiet fil-Gżira Mediterranja jgħidu li l-4 każi reġistrati kienu ta' persuni li kienu ġejjin mill-Indja, in-Nepal, il-Pakistan u l-Filippini. Dawn il-persuni kienu fi kwarantina obbligatorja ta' 14 jum kif titlob il-liġi ta' Ċipru. Fl-aħħar sigħat il-kumpanija Amerikana Novavax ħarġet ir-riżultati tagħha dwar l-effettività tal-vaċċin tagħha li juri li jinsab fil-livell tal-Pfizer u l-Moderna. Fil-fatt dan il-vaċċin instab li huwa 96% effettiv kontra l-COVID. L-istess kumpanija issa qed taħdem biex tipproduċi vaċċin wieħed li jkun effettiv kontra l-COVID u l-influenza fl-istess ħin. Kelliem għal Novavax qal il-kumpanija tinsab sodisfatta bl-ewwel riżultati ta' dan il-vaċċin li sa issa għadu fi stadju ta' prova.